F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Tonio Fenech akkumpanjat fost l-oħrajn minn Richard Kakija Caruana qal li dak tal-lum huwa bidu ġdid għall-Air Malta. Spjega li l-pjan huwa bbażat fuq tneħħija ta' żewġ ajruplani u reviżjoni tar-rotot żewġ aspetti li skont huwa diġà ġew konklużi, kif ukoll it-tneħħija ta' qatt ta' ħaddiema. Qal li issa tfadal biss 140 ħaddiem li qed iridu jispiċċaw mill-kumpanija fejn spjega li dawn għadhom ma tneħħewx minħabba l-perjodu attiv tas-sajf. Fenech ta' dettalji dwar il-proċess tan-negozjati fejn qal li kien hemm 6 talbiet għal kjarifiċi u affaħħar lil Richard Kakija Caruana li qal li kellu rwol ċentrali biex inkiseb dak li sejjaħ bħala dan is-suċċess. Min-naħa tiegħu il-Partit Laburista permezz ta' stqarrija tad-deputat Gavin Goulia innota l-fatt li l-Kummissjoni Ewropea approvat ir-ristrutturar it-tnaqqis tal-ħaddiema u l-għoti ta' għajnuna pubblika lill-Air Malta. Goulia saħaq li issa ma hemmx aktar il-ġustifikazzjoni li ċertu informazzjoni mhux qed tingħata minħabba l-proċess mal-Unjoni Ewropea. Għalhekk il-Gvern għandu jagħti d-dettalji tal-pjan fosthom l-obbligazzjonijiet illi issa għandha l-Air Malta. Fost l-oħrajn rid ikun speċifikat liema rotot l-Air Malta intrabtet il-ċedi u bliema mod ser jonqsu n-numri ta' passiġġiera li tista' tieħu. Il-Partit Laburista fakkar ukoll il-Kummissjoni Ewropea kienet qalet li d-deċiżjoni ġiet ittardjata minħabba n-nuqqas ta' informazzjoni neċessarja min-naħa tal-Gvern Malti. L-istqarrija temtejt li f'dan il-mument wieħed ma jistax ma jerġax jagħti s-solidarjetà tiegħu lil dawk il-ħaddiema u familji li jafdaw f'Gonzi PN li bil-miktub tom assigurazzjoni għal xogħolhom u issa spiċċaw barra mill-Air Malta jew kellhom jaċċettaw kundizzjonijiet inferjuri. Intant fl-istqarrija l-Assoċjazzjoni tar Ristoranti u l-Lokandi l-MHRA qalet l-iktar importanti għall-industrija turistika huma l-ammont ta' passiġġieri li jinġibu lejn Malta u kemm ikun hemm rotot tajbin. Qalu li dan il-prinċipju għandu jinżamm hekk kif l-Air Malta tlesti ruħha għaż-żmien li ġej.